L-għada li s-sistema ta' trasport pubbliku tbidlet tal-5 darba f'4 xhur, Lorenz Gonzi ħabbar it-twaqqif ta' task force biex taħt it-tmexxija tiegħu jerġa' jibda jiddiskuti l-problemi tar-riforma. Din id-deċiżjoni li tħabbret f'konferenza tal-aħbarijiet li damet biss ftit minuti ittieħdet mingħajr diskussjoni mal-grupp parlamentari tiegħu. Kien għalhekk iddeċidejt il-bieraħ filgħaxija illi dalgħodu nħabbar it-twaqqif ta' task force taħt il-presidenza tiegħi. It-task force se jiltaqa' l-ewwel darba matul il-jum tal-erba' se titmexxa minn Lorenz Gonzi u mhux mill-Ministru Austin Gatt li minkejja li huwa responsabbli mis-settur lanqas kien preżenti għad tħabbira li jagħmel il-Prim Ministru. Imma f'risposta mistoqsijiet ta' One News, Gordon Pisani qal li Austin Gatt se jkun wieħed mill-membri fuq it-task force flimkien ma' Chris Said, il-Kummissarju tal-Pulizija, il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati u Chairperson ta' Transport Malta. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru qal li l-arriva se tkun mistiedna tipparteċipa meta jkun hemm bżonn. Il-ġurnalisti li tpoġġew wara kurdun ma tħallewx isaqsu domandi lill-Prim Ministru. Għaliex mhux Austin Gatt u press conference kienet. 5 sigħat wara li tħabbar it-twaqqif tat-task force, Austin Gatt fi stqarrija esprima sodisfazzjon għax qal li parti mis-soluzzjoni għal problemi fit-trasport pubbliku immorru lil hinn mill-kontroll tal-Ministeru tiegħu. Fl-istess waqt reġa' fakkar li r-responsabilità politika r-riforma tibqa' tiegħu. Intant sa 24 siegħa ilu l-Ministru Austin Gatt kienet ifaħħar is-suċċess li għamel bir-riforma tat-trasport pubbliku. Ir-riforma tal-trasport pubbliku jien naħseb għamilna rivoluzzjoni, mhux riforma. It-twaqqif tat-task force kien l-aħħar żvilupp wara l-vot li ttieħed nhar il-ġimgħa fejn il-Ministru Austin Gatt salva mill-mozzjoni li kienet titlob għar-riżenja tiegħu bil-vot tal-Ispeaker.